Id-Dipartiment ta' Dwana tnejn filgħaxija wettaq l-akbar sejba ta' droga fl-istorja tagħha kemm fil-kwantità kif ukoll fil-valur li nstabet f'pajjiżna. Dan hekk kif waqt spezzjoni li kienet qed issir fuq 4 containers fil-Port Ħieles instabet bejn l-10 u l-11 il-tunella ta' droga li fit-tlieta minnhom ingħat li hemm bramel ta' trab tal-ħasil tal-platti u f'container ieħor kien iddikjarat li fih blow torches. Il-containers fil-Freeport waslu mis-Sirja u kienu fi triqithom għal-Libja. L-uffiċjali ta' dwana sebu droga waqt spezzjoni li kienu qed jagħmlu fuq il-containers bl-użu ta' scanners ġodda li għandhom teknoloġija aktar avvanzata. Bil-każ ġiet informata l-Pulizija b'uffiċjali forensiċi bdew janalizzaw id-droga. Min-analisi li saret sissa, il-valur ta' droga fis-suq huwa ta' 8.5 miljun euro. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.